Jien kont nallem u kont invigilator, taf x'inhu invigilator. Dali għot jassess fuq biex jara tfal biex ma jikkupjawx, eċetera. U kien l-eżami tal-Malti, u qed nara dat tifel jikteb bl-Ingliż. Qed naħseb għandhom xi translation jew hekk jew xi pressi jew x'kienu jgħidula. U mort niċċekkja l-karta ma kienx hemm. U rġajt mort fuq u għetlu smetlu. Għetlu inti, x'qed tagħmel? Għalli il-composition, ser. Il-composition. Għalli hija l-composition. Għetlu l-composition tagħmilha bl-Ingliż fl-eżami tal-Malti. Tagħmilha bl-Ingliż. Għalli inti rajta d-domanda ser. Domanda kienet ikteb lil-ħabib tiegħek Ingliż. U stidnu Malta. Għalli dak niktiblu bil-Malta ma jiġix. Dik il-kreattività noqtlu aħna. Tħabat jien biex dak it-tifel tajni extra time biex jagħmel composition bl-Ingliż. Taf kif? Ġifieri l-iskola jien mhux issa ma niġġeneralizzawx ta' missjonarji ġifieri fl-iskejjel li jippruvaw jivvintaw u ġifieri tfal kun vera ferħana, ġifieri tfal ma jgħodux kwieti għax iddejjaqhom. Jekk tagħmilhom ferħanin kif suppost ma jgħodux kwieti. Tifel darba għalli hekk għax konna ngħidlu l-iskola fan. Kellu xi 7 snin, għalli hekk l-iskola fan. Għalfejn żommuna bħala kastik after school. U vera, toqgħod taħseb. Inżommok after school bħala kastik ġo l-iskola. Mela mhix fan di, ja kastik. Tajda stess ġifieri. U anke meta jfallu tfal, ifalli l-iskola mhux it-tfal. Dik il-verità. Ifallu x'hunu mdejqin. Għaliex m'hemm ġifieri l-ewwel ħaġa jiena li teachers li jagħmlu xogħolhom u għandhom ikollhom id-doppju tal-paga li għandhom bħalissa. Minix qed neżaġera għax ix-xogħol li fiha. Għax ix-xogħol li fiha, d-dedikazzjoni li fiha. Tajjeb. Niftakar, pereżempju, darba kien dak hawn id-donut l-Ċarabank. Id-donut? Id-donut x'ismu hawn bħalissa. Id-donut? Għajduli x'ismu hawn jippreżenta programm popolari ħafna. Madonna, mhux George id-donut. Ma tax minnu George id-donut. Kalamita, jippreżenta Kalamita. Bħalissa u jagħmel ħafna play. Ma jistax ukoll ma tafux, ma tafx li taf. Urini waħda minn George id-donut. U kien ġi George Arabank u qal illi kellu se jidħol l-università u ma rridx għax teacher kienet tajlu meta kien żgħir inti ma jinnexxilekx multa snajjer dak iż-żmien hekk kien. Da kollu. U insomma u effettivament daħal l-università. U għamel l-ewwel assignment. Kien ġabu f'xarabu, għal selmilha di u semma lill-ommok. Għal ara x'kitbit li 70 kważi beda jikbi. Għax induna li ġofi min kienet il-persuna ommok f'dal-każ illi ħabbitu, illi qaltlu inti kapaċi. U da gradu għambat mill-università. Dik id-differenza. Mela kellu teacher tajdlu mur ta' snajjax minn tixtajja palaw. U sab oħra tajdlu inti kapaċi ta' għamlu dal-assignment. U ġab l-assignment fidejh. Et niprofa ngħidlek id-differenza fejn bejn kif tħares ċirkostanzi żguru. Ġifieri dak id-dopp. Imbagħad imma fl-istess ħin it-teachers idu jkunu kreattivi u iridu jitgħallmu mhux biss jgħallmu ma jgħallmu b'mod kreattiv. Tajjeb iridu jiġbru attenzjoni ta' tfal għalhekk lesson plan kuljum għal kull lezzjoni differenti. Ġifieri hemm teacher tal-geography u għaddej għall-World Cup. Kif jista' jkollu lesson plan li ma tinkludix il-World Cup? Sena l-oħra ma kienx hemm il-World Cup. Ma nistax ikollok l-istess lesson plan, tibdilhom. X'inhu l-prop li se tieħu? L-evaluation, għaliex it-tfal m'għandhomx jagħmlu evaluation. Għaliex it-teacher jagħti marka li tfal u tfal ma jagħtux marka li teacher. Xi ħadd qal nagħmluha di imma anonima. X'anonima? Qed inderruhom jibżaw it-tfal. Le, teacher ngħidlu llum idejjaqtni ħik. Dejjaqtni llum, tagħmilli li xekk il-lesson kemm int boring u nagħtih 2 jew 3 marka. What's the problem? Ħanitgħallmu ngħidu l-affarijiet kif huma. Jien mhux qed niġġieled mat-teacher, qed noħodha kontra t-teacher. Ġas din lezzjoni ma ġbitnix. U t-teacher suppost jgħidli mela kif suppost, u bħal tal-aħħar darba, tajtek 10. U tibda diskussjoni li it-tfal, studenti, jieħdu gost iktar ma dawk it-teachers jkun għadhom se jsiru teachers.
Dawk li morru jagħmlu l-practical u jkollhom l-istudji u jittoħodhom għal xi 4 ġimgħat, pereżempju. Dik il-verità li dawk ikunu preparati u jippreparaw l-affarijiet u dana u charts illum insomma bit-teknoloġija eċetera u songs u mużika u dawk fejn jieħdu pjaċir it-tfal. U mbagħad jitilqu terġa' tiġi teacher mhux koll. Ara ma niġġeneralizzawx hemm ħafna teachers jiġifieri missjonarji letteralment. it-tifla tiegħi ġieli. U jaħdmu bil-prekarjat. It-tifla tiegħi ġieli ngħaddi għalija mill-iskola u tagħmel in-nervi għax ġejt għalija mill-iskola u tkun xi toqgħod iktar spiex. 100%. Imma mhumiex imħallsin kif qed tajt inti. Għax inti anke meta ngħidu għandhom ħafna ħin jispiċċaw minn hekk tmur id-dar. U tagħmel il-lesson plans biżejjed int biex tibqa' għaddej ġifieri u għaddejja. Taf kif? Anke meta ngħidu għandhom ħafna vaganzi l-istess. Jekk inti tipprepara fis-sajf għal sena sħiħa, għandek ħafna xogħol għaddej waqt li tagħmel għalhekk mhumiex imħallsin. Inti kont tal-lim, kemm dom tal-lim inti? Xi 11 years. Dom. Dom tejja da. U tkun media kont tal-lim? Media, social studies u drama. Media, social studies. Kont inħallathom flimkien Santu Wisti. U kont ħallathom ġifieri dak il-ħsieb li l-affarijiet huma ħafna proġetti. Per esempio, jien kont fis-social studies niddiskuti li jiġri tkun għaddejja fil-Parlament. Konna nibgħatulhom l-emendi aħna. Taf kif? Qed intik eżempju ġifieri, tista' tagħmel ħafna affarijiet u. Ekku. Qed intik eżempju wieħed. Jena nista' biss nikkuntrasta s-sistema edukattiva ta' meta esperjenza jtajjen li għalija kienet esperjenza disastruża. U żgur li kondi preferi edukazzjoni li kienet tippromovi iktar il-ħsieb kritiku, l-kreattività, l-innovazzjoni, il-kollaborazzjoni per eżempju, il-kollaborazzjoni. Jiena l-iktar affarijiet li tallimt kienu meta kelli band li ma kella ebda risorsi. U titgħallem inti kif biex xejn toħloq xi ħaġa. Anke pereżempju l-idea li ma nikkupjawx minn xulxin, nikkastiga għax dak jagħmilek biċċa mill-homework. Dik suppost għandna nippremjaw, nikkultivaw anzi, illi naħdmu flimkien, illi ngħinu lil xulxin. Illi iva jien ma nistax nagħmel decomposition għax imħilt u hemm it-tifel ieħor. Qed jgħinni mbagħad irid jiktab poeżija jiena fil-qabel u niktibielu. Le nipprovaw għandna anke dawn tip ta' affarijiet wkoll ġifieri fl-iskejjel li huma ta' żmien il-brodu bla ilma ġifieri. Veru li hemm deficienzi fis-sistema edukattiva u li hemm bżonn nippromovu kwalitajiet bħal ħsieb kritiku, kreattività u innovazzjoni li jidher li dik kienet is-sentenza tiegħi li qed tiġi interament ikkupjata ħarek. Imma ma taħsibx li nkunu qed noqsu lill-istudenti li huma s-soċjetà ta' għada meta nwaħlu kollox fis-sistema mingħajr ma ngħaddulhom l-idea ta' aġenzija u li trid tiġi minnhom ukoll u mhux mill-għalliema u s-sistema biss. Għandha raġun din, ħafna għandha raġun. L-ewwel net, l-ewwel biċċa tad-domanda ma naqbilx magħha meta tgħid li huma iċ-ċittadini tagħda. U dak huwa l-iżball. Meta nies jgħidu iż-żgħażagħ huma l-ċittadini tagħna. Iż-żgħażagħ għandhom ikunu ċittadini tal-lum. Għandu jkollhom pożizzjoni ta' poter illum. Għax inkella ma jibqax żgħażagħ meta jkollhom il-poterijiet u l-affarijiet. Ġifieri issa vera li qed ngħidu sindku jista' jkun ta' 16 sena u min jgħid jien nara stupida u ignoranza kbira mhux li sindku jista' jkun ta' 16 sena jista' jkun mela le. Però li fil-iskola ta' 16 ma tistax titkellem fuq il-politika. No politics. Mbagħad l-istess tifel joħroġ għall-elezzjoni politika ma' partit ta' 16 sena hemm kontradizzjoni. Però jekk ikun ippreparawhom għal-politika. Ma tkun mħejju. Tkun mħejja għalhekk għandna jiġifieri tfal m'għandhomx jobdu, għandhom jitkellmu fuq il-politika. U jkunu lesti jibgħatu l-konsegwenzi, inkluż after school u copies jew ma nafx tuha. Imma jitkellmu fuq il-politika, ma jobdux. Għax ikun qed jitilfu ħafna meta ma jitkellmux fuq il-politika. Issa qed tieni biċċa li tfal, u għandha raġun ukoll. L-istudenti għandhom ikunu huma mhux jgħodu jistennew is-sistema titranġa. Imma biex ikunu huma u jiranġaw ma jħallux is-sistema, qed ikollhom sens kritiku l-iskola tippermettih da mhux taġnu u tostru tirrovina
Da raġuni. Biex imkien il-sens ta' aġenzija rrid jiġi. Irrid jiġi, U mbagħad ikun hemm il-bidla, ġifieri aħna suppost l-iskola tagħmlilna aġenti ta' bidla. Imma llum l-iskola tagħmlek preparat biex toħroġ u tħalli d-dinja kif sibta. U tobdi. Mela tlaqna.